ser nirrakkuntalkom ġrajjieti, stejjer u leġġendi. Ukoll dawk li lanqas biss tobsru. Se nlaqgħakom ma' nies prominenti, mexxejja u militari. Ta' dik il-merba din il-kamra. Nurikom opri tal-arti mill-isbaħ u ntarfilkom ġrajjiet l-istorja li għexet din l-art. Jien il-palazz tal-Belt. Żgur ċert li għattilkom xi darba. Li l-ogħla binja li għandi l-lum u li kelli sa mill-ewwel żminijiet meta bdejt nimbena kienet it-turretta. Għadha tidher sew mill-bogħod u fil-veduti tal-kapitali tispikka sew. Minkejja li ma' żmien inbena l-Katedrali Anglikan tal-Ingliżi u aktar tard żdiedet il-koppla tal-Knisja tal-Karmnu. Għadni nidher sew minkejja dan. Għattilkom ukoll kif hawnhekk spiss jinżammu l-aktar ħwejjeġ prezzjużi li kellhom il-Kavalliri ta' San Ġwan. U li ġieli kien il-każ li xi ħadd mitti deħ fuq dak li ma kienx tiegħu u li seraq li sab. Iżda spiss ukoll inqabad. Il-fatt li kont ninsab filgħoli u li biex titla' hawn fuq kont kun trid tgħaddi minn ma nafx kemm bibien kien biżejjed biex il-Kavalliri ta' San Ġwan jiserħu rasom li l-aktar ħwejjeġ prezzjużi kienu f'post sikur. Iżda l-għoli għandu vantaġġi oħrajn. Żgur għalilkom il-Palazz Verdala kemm tista' tarrex u tosserva tis-sindika u tin-nota minn fuq. Jiena m'iniex daqshekk fil-għoli, iżda minn hawn fuq nara il-kapitali taħti u fil-bogħod ix-xefaq tal-baħar. Kien hemm żmien ukoll fejn l-għoli serva għal skop ieħor. Żmien il-Gran Mastru Derewan lejn l-aħħar snin tal-Ordni ta' San Ġwan ħasbu biex hawn fuq iwaqfu osservatorju tal-Kwiekeb minn fejn setgħu jistudjaw is-smewwiet. Ir-raġuni għaliex jagħtilna dan Deodat de Dolomieu. Dan u dak li ħolhom b'dan il-proġett u li jgħid b'mod ċar l-ismewwiet ta' fuq din l-art kienu ferm aħjar minn dawk ta' artijiet oħra. Aktar ċar jgħid dan de Dolomieu u b'viżibilità ferm aħjar. Sħab ftit li xejn għal perjodi twal tas-sena wkoll ideali għall-osservazzjoni tal-Kwiekeb. U bil-kwadrant li tellgħu hawn fuq li ma kienx xejn għajr strument li jintuża għall-istudju tal-Kwiekeb, setgħu jagħmlu dan kollu. Iżda l-vantaġġ tal-għoli għarfitu l-amministrazzjoni koloniali Ingliża. Kienu huma li daħlu sistema ta' komunikazzjonijiet li mill-imkejjen l-aktar imbeda tal-gżira kienu jwasslu l-informazzjoni meħtieġa hawnhekk. L-Ingliżi mill-ewwel għarfu l-importanza tat-turretta u sa mill-ewwel snin tal-ħakma tagħhom ħasbu wkoll biex jagħmlu użu minn qarblu tas-sinjali li kien imqiegħed hawn fuq fil-għoli. U nassigurakom li kien jidersew minn Boston ħawi kemm minn fuq il-baħar intu dieħel fil-port kif ukoll mill-art sa ħansitra mill-pjazza ta' Biswit ukoll minn Misraħ San Ġorġ. Ma' żmien, il-forzi armati ta' din l-art ukoll għarfu l-importanza tat-turretta. Kien hemm żmien, mhux wisq il-bogħod, li meta kont kun trid informazzjoni dwar bastimenti u x'in dawn ikunu mistennija li jidħlu il-port il-kbir, kont iċċempel it-turretta tal-palazz u jagħtuk l-informazzjoni. Da żgur, minkejja t-teknoloġija kollha li kienet waslet hemm fuq sa dak iż-żmien, il-bastiment riesa lejn il-port il-kbir kienu jarawh bajnejhom. Għaliex minn hemm fuq, kif spiss smajt lil min jgħid, tistħajlek qiegħed fuq aeroplan.